n-nuċċalijiet ta' maħna u ma ġab xejn. Għandu wieħed jena Ma ġab xejn. Emmet mux dak li t-ġib, u. Unsejt. Għatlek illum. Ontard. L-lum għandi xaġa fuq, ta' Fuqi. Flifejt ħares, lam jona. Appuntu, tant ma nafx fejn id-ħares. Ta' parsi l-amma lej Filip għanes. Fuq min, ġifiri? Fuq Luċjano. Fuq Luċjano. Mela. Għandek ġibtinna xi Fuq għatittuni kol bicċa xoħal għara nieqfu minnu dal-program ta' Imma dawk lajn. għandek xiju, mela. Veru għerwit nibijom u. Għajdu xaħġa intom, iskom ċassi. Għajdu, il-madoffi rej kif ħattilna rasna kem saddum tredden, inselmu t-telespettaturi tagħna u nistidnukom għal programm ieħor kull qalb trid oħra fejn ta' kull ġimgħa nlaqgħu ġuvni u tfajla flimkien biskop ta' żwieġ. Nirċevejna il-kompjuter għażlet tnejn, jiġifieri ta' Luċjano Busutti u Claire Fabri. Ħannaraw x'għandhom x'jgħidu nejn nisimgħu flimkien. Kem tafu tiċċajtaw, intom flitra li battuli għattuli li set laqqawni ma debi xerri. Jina lekġejt li bespulit u biċċof, xtaħseb inti Claire? Jiena ma nafx jekk din ix-xikendit kamera, imma anke jiena kelli l-ħadd ieħor f'moħħi fenna fjena. Forsi ġew demikoli. Immissa tajċitekkux, nieħdu m'hemmx tagħmel, inti tridni Luċjano għax jiena rridek ukoll. Insew, allura jien iswed jew. Din parti minna wkoll. Prosta ara ħaqek hawn. Yes, U da kollu meta qed isir il-biraħ flaxija? il-biraħ flaxija. Ara veru. Ne, kelli il-programm, il-baħab il-programm għamiltu. Għajnej jara kif jiexuni. Kabbarom li għajnej. Ġibuħ naqra mill-qrib. Ġibni mill-qrib. L-ewwel kellu problema, anzi issa naqsu naqra ħjar mill. Ejwa, għet jinżlu ftit ftit. Għalli, għasissa tara bejn ħares. Qabel il-nefqa kien. Tridimensjonali, lissa ċatti. Ħares naqra lej. Insomma, ma rritniex. Ma ritkomx. U xorta ġejna. U xort. Taħja neħi ħara. Nara aktar saqlem. Tajib li tkunu tafu li maħna għanna mistiden ieħor u jiena xina t-tilom se tħalluna il-Gerald naħa u li l-naħa l-oħra u mort niġri n-naħa l-oħra jiena. Għallu li le, t-ċaqlax minn posta fiex ħan itfawk il-barra. Għalaw Gerald. Għaw, jgħatu. Sa kif l-estimur ta' xanna kejka.